Fiera ta' Snajja se tinġib f'Malta għall-ewwel darba u se tagħti opportunità lil 75 esebitur lokali jesibixxu xogħolhom fuq pjattaforma internazzjonali. Il-pubbliku se jkun jista' jara ħafna xogħol kreattiv jew blidejn minn dak li jsir bl-injam għal 3D printing. Il-Fiera Internazzjonali Maker Faire tippromovi kumpaniji li jispeċjalizzaw fix-xogħol tal-idejn. Din is-sena Maker Faire se tittella f'Marzu fl-MFCC f'Taqali fuq inizjattiva ta' żewġ żgħażagħ Maltin. Jekk inti tħobb tibnu l-mutur, jekk inti tħobb taħdem l-injam, jekk inti tħobb tibni kwalinkwa ħaġa li forsi għandek in-nix tiegħek, is-settur tiegħek, u titturih. Għandna jisu 75 post li irridu naqsmuh bej dawk in-nies li forsi għandhom proġetti kbar, proġetti żgħar, nippruvaw kemm jista' jkun noqtu setturi differenti mingħajr ma nafx nitfgħu ħafna fuq 3D printing pereżempju, nippruvaw nagħmlu naqa' designers, nippruvaw nagħmlu naqa' spacing tajjeb. Edward Borg spjega illi fil-fiera se jieħdu sehem ukoll ismijiet kbar. Aħna bħala produtturi ta' Magigu magħrufin daqsxejn ma' min jipproduċi 3D printers, ma' min jipprintja, allura internazzjonalment diġà kienu jafu bina. Bis-saħħa ta' Invent 3D wkoll kellna dik ix-xeħta lokali wkoll. Allura internazzjonalment intlaqat tajba u anki ġibna mill-ewwel ċerta sponsors ismijiet kbar. Dan kollu għamluh biex sħabhom fis-settur ikollhom ċans jersqu lejn klijenti lokali u internazzjonali filwaqt li jingħataw rikonoxximent xieraq tax-xogħol bl-idejn. Qed nippruvaw nagħtu dik il-push biex ikun hawn dik il-komunità lokali li n-nies ikollhom x'imkien fejn imorru li jaraw il-ħafna talenti mill-antik sal-cutting edge biex ġiraw in-nies. Individwi jew kumpaniji li huma interessati jesibixxu xogħolhom f'din il-fiera jistgħu japplikaw billi jżuru is-sit malta.makerfair.com. U jekk għadek m'intix konvint? Pjattaforma tajba ta' kif nistgħu nitfgħu dawn il-proġetti f'dawl internazzjonali. Allura kull min jagħmel xi ħaġa nħeġġuh jersaq u jitkellem magħna ħalli jkun jista' jeżibixxih f'dan il-pjattaforma. Ovvjament ħajkonna bloggers mhumiex Maltin biss, imma internazzjonali, fejn ir-reach tagħhom huwa YouTube kollu, bażikament. Allura hemmhekk ma tistax ikollok iktar saħħa minn hekk. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.